Dokumenti li għandha f'idejha l-Gazzetta Kulħadd juru kif fil-qasam tal-anzjani kien hemm żmien fejn il-kuntratti ta' miljuni kbar ta' euro kienu jingħataw sempliċiment b'direct order deċiża mill-politiċi. Wieħed mill-każi jmur lura għall-2002 fejn il-kumpanija healthcare ta' Zarem Vassallo ingħatat it-tmexxija tad-dar tal-anzjani taż-Żejtun. F'dan iż-żmien, il-kumpanija ta' Zarem Vassallo kellha f'idejha l-bini tad-dar ċentrali. It-tmexxija ta' din id-dar tal-anzjani ingħatat b'direct order u dan ifisser li ma kien hemm l-ebda kompetizzjoni fl-għażla għal kuntratt. Permezz ta' din id-direct order, Vassallo għadu sissa jmexxi din id-dar tal-anzjani. Kien l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi li dak iż-żmien fl-2002 kien viċi kap tal-Partit Nazzjonalista li rid jagħti kuntratt lill-kumpanija ta' Vassallo. Gonzi kiteb lill-Kabinett li hu s-Segretarju Parlamentari li kien responsabbli taħtu kien diġà ddiskuta mal-kumpanija ta' Zarem Vassallo biex jara kienitx interessata tieħu tmexxija tiegħu biex ikun implementat kif kien implementat dak ta' Bormla. Gonzi kien ħarqan sabiex din id-direct order tkun f'idejn Vassallo. Fl-2013 fl-aħħar jiem ta' Gvern Nazzjonalista ġa assigurat li l-kumpanija ta' Vassallo tibqa' tmexxi din id-dar sal-2028. Il-Gazzetta Kulħadd fissret kif bil-kontlarju illum l-affarijiet mexxi b'mod differenti hekk kif kuntratti bħal dawn jaqgħu taħt it-tmexxija tad-Dipartiment tal-Kuntratti fejn joħorġu sejħa għall-offerti li jfisser li jkun hemm il-kompetizzjoni. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Agius De Celis indirizza l-kritika li saret riċentament dwar il-kuntratt f'San Vincenz de Paul li ser jgħin sabiex ikunu indirizzati b'mod dirett il-waiting list tad-dar tal-anzjani. De Celis spjega kif dan il-każ l-affarijiet saru b'mod miftuħ ferm aktar milli kien isir taħt gvernijiet nazzjonalisti. Qal ukoll li kollox sar skont ir-regoli.